Eżatt xahar ilu, traġedja li dwarha hemm ħafna domandi. Manuel Giovanelli, veterinarju Taljan ta' 42 sena, ittella mejjed mill-baħar fiċ-Ċirkewwa fis-6 ta' Marzu. Hekk kif pajjiżna għadha għaddejja l-inkjesta marbuta ma' dan il-każ, il-midja Taljana qed tirrapporta żviluppi inkwetanti li jitfgħu aktar dubji fuq dak li verament seta' seħħ fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu. Il-familja tal-vittma li kellu 42 sena toqgħod f'raħal żgħir viċin Ancona. Il-veterinarju qed tgħid illi bina inqatel u issa il-ġurnal Corriere Adriatico qed jiżvela fatt ġdid. Il-ħamis li għadda l-account ta' Manuel Giovanelli fuq Messenger der attiv. It-tieni darba li seħħ dan għaliex anke fil-ġurnata meta kien rapportat nieqes l-account kien jidher attiv. Id-differenza hi illi issa m'hemmx dubji żgur li ma kienx Giovanelli fuq Messenger. Il-ġurnal jgħid illi possibilment setgħu kienu l-Pulizija ta' Malta li daħlu fl-account tramite l-mobile personali tal-vittma illi ġie konfiskat. Il-vittma, Anna Grossi, qed titlob spjegazzjoni iżda ħadd mhu jagħtiha tweġibiet, kitbet lill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Taljan, kitbet direttament lil Viċi Prim Ministru Luigi Di Maio, iżda baqgħet bla risposta. Il-Corriere Adriatico qed jgħid illi l-omm tixtieq ħafna tiġi Malta biex tieħu xi forma ta' tweġiba għal ħafna domandi li qed jitqajmu, iżda bħalissa bis-sitwazzjoni kif inhi tinsab imblukkata. Giovanelli kien der l-aħħar fit-3 ta' Marzu u nstab mejjed 3 ijiem wara. Investigazzjoni separata infetħet mill-Pulizija f'Ancona.